Mela. Fadlinna ftit ħin prova rispondi li daqsxejn fil-qosor ħallaħqu mela. Għanu nikdar filmat. Tal-aħħar jidil li l-aħħar mass meeting kien ta' fuq il-Fosos fejn kien hemm nies ħanu rjulek daqsxejn. Here we go! Martin Auchin, singer, Corsa Nazionali! Il-fliktar momenti diffiċli ħafideħ il-Partit Nazzjonalista illi beda din il-forza nazzjonali Simon Busuttil! Puti, Maltin u Auchin. Araw xi bdejna. This is what we started. Imma issa wasal il-moment illi dak illi bdejna issa inlestuh. Let's get the job done. Unajdu jiena nazel Malta. Grazie ħafna. Wara illi kien hemm dak l-euforija 4 ijiem wara, propju 4 ijiem, inti kellek tirreżenja x'ġara. X'mar ħażin x'ġara? L-għonet dak huwa filmat emozjonanti ħafna għalija. U ngħidlek nistqarmja kif qabad li ġismi qabbadni l-bart. Għaliex kien mass meeting illi mhux biss kien kbir ħafna, titmur lura naħseb għal snin ta' Edi għal mass meeting kbir daqshekk, imma kien mass meeting illi n-nies li kienu hemm kellhom tama enormi, jien fosthom. Tama enormi. Kellna tama, l-ewwel net ħanajdlek it-tama x'kienet illi bdejna xi ħaġa illi ma kienitx xi ħaġa ta' flus, illi ma kienitx xi ħaġa materjali, imma kienet xi ħaġa li nemmnu fiha li l-affarijiet iridu jsiru sew. Ġrat l-elezzjoni u tlifna. Kienet daqqa ta' ħarta kbira għaliex jiena iva vera ħsibt illi il-maġġoranza tal-poplu Malti kienet se tara dak li qed nara jien il-korruzzjoni kbira illi tinsiex Panama Papers kienet diġà ħarġet fi frar ta' 2016. Imma inti tkun tajt li għandek fiduċja fil-poplu. Iva. Allora kif mandunawx dak li qed tajt inti? U għandi fiduċja fil-poplu. Iva. Għandi fiduċja fil-poplu, però naħseb illi f'dak iż-żmien konnilna 4 snin biss fl-oppożizzjoni. Naħseb illi n-nies ridu jagħtu ċans iktar lil Joseph Muscat. Alla volja sejħa elezzjoni sana qabel wara 4 snin. Sewwa. Imma illum nafu illi dak li konna qed ngħidu dakinhar, dak li bdejna dakinhar, ir-riżulta illi kien il-verità. Jista' jkun ġew illi għalkemm hemmhekk bdejna xi ħaġa, dik ix-xi ħaġa li bdejna ma kienx ser tasal fit-tmiem tagħha bl-elezzjoni ġenerali. Kellna għad bżonn iktar żmien. U fil-fatt iż-żmien tagħna parir u issa sirna nafu li dawn mhux biss kienu korrotti, imma dawn biex jagħtu l-korruzzjoni qatlu l-aqwa ġurnalista f'pajjiżna. U dik hija xi ħaġa li ħadd immarka lil pajjiżna għal dejjem. Sa dak il-mument ta' dak il-mass meeting il-korruzzjoni biss kienet hemm. Li jiena kont qed allura illum issa saret saħansitra għar.